Aħbarijiet tajba għal min iħobb it-temperaturi għolin, mhux daqstant għal min iddejqu sħana. Wara jiem ta' riħ pjuttost qawwi u żiffa friska matul il-lejl, jidher li fil-ġranet li ġejjin it-temperaturi f'pajjiżna se jerġgħu jollu rashom. Dan wara li l-aħħar jiem ta' Ġunju kienu karatterizzati wkoll minn sħana kbira. Diversi sorsi qed jindikaw li bejn il-Ħadd u Tnejn se nħossu sħana tiżdied. Fil-fatt, fil-bidu tal-ġimgħa d-dieħla, it-temperatura mistennija titlaq għal 35 grad. Ftit aktar frisk il-lejl meta mistennija li konna temperaturi ta' madwar 25 grad Celsius. Bejn it-2 u 3 riħ se jkun qed idur minn nofsinhar, fenomenu li żgur se jikkontribwixxi biex jiżdied l-effett ta' sħana għalkemm it-temperaturi xorta mhux mistennija ilaħqu dawk għolin li kellna x-xahar li għadda. Fil-fatt matul ix-xahar ta' Ġunju ġiet irreġistrata l-ogħla temperatura għal dak ix-xahar minn kemm ilhom jinżammu records. Din kienet ta' 41.5 gradi Celsius fl-aħħar jum ta' Ġunju.